U tatana ħna najdulkom grazzi mill-qalb. Minħaġa l-oħra waqt il-programm tagħna Kalamita u sammana naqgħet il-Communication Manager Kane Sight. Nsellim lek. Ġifier nofsinhar tajjeb lilkom, Tizzjana u lit-tim kollu tagħkom. Mela law Kane se nitkellmu fuq lob responsabbli. Ifimni aħna qatmadna l-inqas kull darba l-intervistajtek intom qatmadtu tilabs. Tilab responsabbli. Għacċennajt li għan fatti fl-ħar intervista li kienet, isma, noqdu attenti, ma naħsbux li għet namlu xaġa għazina, imma wieħed li ikun hemm ċertu attenzjoni, lob iggalbat ħanajtek, ġiet tħu naqra responsabilità. Ekku, fħajtek, inti għandek tkun responsabli f'kull attività li tatwa fħajtek, speċjalment f'attivitajiet li ikun hemm daqsxejn ta' riskju, speċjalment riskju finanzjarju. Nasekku. Isma, persuna li għandha dan il-vizzju tal-lob u il-vizzju huwa kbir, mhux dak li jinnaf is-Sibt Mort ta' prima, hemm huwa ħafna iktar, ġieli jaqbes eluf kbar ta' euro, ħafna problemi. Dimmi, biex ma tibqax tilab trid iżomm il-bot mill-vizzji tagħha. Tista tajdilna, xinu huma l-pariri tiegħek biex wieħed iżomm mill-bolt, forsi tina ftit eżempji kif wieħed għandu jżomm il-bolt. George, meta nkun qegħdin nitkellmu fuq persuna li qed bagħat mill-vizzju patoloġiku tal-lob tal-azzart, qegħdin nitkellmu fuq persuna li dejjem niddiskrivija bħala persuna li torqod taħseb fil-lob tal-azzart, toħlom tista' tgħid dwar il-lob tal-azzart dwar ir-rebħ li hija tista' tagħmel u tqum fil-għodu tilab. U dan tagħmlu għal frutina, jiġifieri tagħmlu għal perjodu ta' kuljum. Hemmhekk jitlu diversi reperkussjonijiet, wieħed mill-eżerċizzji fil-proċess ta' rkupru ta' persuni li jkunu qegħdin ibatu minn din mill-patoloġija huwa number one il-komunikazzjoni. Dejjem nirrepeti importanti immens li l-persuni li jħossu li l-attività qed niggżilhom il-ħajja personali tagħhom u l-ħajja privata tagħhom għandhom jirrikonoxxuha din li hija diffiċli immens u jikkomunikawha mal-maħbubin tagħhom mal-persuni tal-madwar. Dak huwa l-ewwel pass. L-ewwel pass li tammet li għandek problema. Ekku. Jekk ta' madwarek qed tgħidu lek isma' għandek problema, qed tilab ħafna, tonfoq ħafna flus. U inti tibqa' tgħid le. L-ebda professjonist u minnu ma jista' jtik lajnuna biex inti taħros minn dak il-vizzju. L-ewwel il-persuna trid tammetti. Ekku, u meta l-persuna ma tammettix hija waħda mill-pjagi diversi li l-persuni tal-madwar ikollhom iġorru. Iġvien inti taf li l-maħbub jew maħbuba tiegħek għaddej minn problema mhuwiex jaċċetta u ma tistax tasal miegħu, ma tistax iġġelu jirrealizza. Iġifieri eħe, aħna maħniex nitkellmu fuq affarijiet sempliċi hawnhekk. Issa barra mill-komunikazzjoni li hija eħe effettiva immens, hemm l-alternattiva fil-proċess tal-kupu, ġifier, inti semmej George li l-persuna importanti li b'xi mod jew ieħor bil-fors. Trid iżomm il-bot minn dik l-attività li qed niggżilha qed toħol ilha rimors qed titfaħħa f'sara. Issa normalment eżerċizzji żgħar jekk il-persuna fil-proċess tal-kupru dejjem qieset il-lob tal-azzart bħala xi ħaġa li tija dik l-adrenalina, dak l-eċitament li l-ebda attività ma tagħtiha jekk waqt il-proċess tal-kupru tħoss dik l-esiġenza, dak klaċċ, il-persuna għandha tmur għal attività oħra li tipprovdilha ħalli ma ngħidux forsi l-istess adrenalina, l-istess eċitament. Imma iżomm il-bot
mill-attività li tikkawża l-problemi. Per eżempju, l-attività fiżika, l-attività sportiva li tipprovdilek l-istess eċitament jew eċitament simili bħal l-attività tal-lob tal-azzar. Jekk inti dejjem labt biex taħrab minn kundizzjonijiet mentali bħal ansjetà, stress ta' kuljum, ħafna jgħidulek jiena nilgħab ħiex ninsa kollox, ninsa l-problemi li għandi, ninsa r-rutina ta' kuljum ta' dak il-ħin. Imma jekk dik l-attività qed tipprovdilek aktar problemi, inti għandek issib attivitajiet oħra li wkoll kapaċi jinessuk, jiġifieri delizzji. Sib delizzju tgħid tibqax tgħid li inti m'intix kapaċi jew kapaċi biex tilgħab lob tal-azzar biss. Prova sib gruppi soċjali ħafna jgħidulek jiena nilgħapax immur nintaqa' man-nies, immur nissoċjalizza. Il-klikka. Il-klikka jekk inti dik l-attività qed tipprovdilek saram f'ħajtek, is-soċjal il-klikka tista' ssibha mhux fil-lob tal-azzar biss, imma ssibha f'diversi komunitajiet, diversi gruppi oħrajn. Jiġifieri alternattiva hemm dejjem. Jekk qed tilgħab biex tissoċjalizza hemm alternattivi, jekk qed tilgħab biex tieħu dik l-adrenalina biex tieħu dak l-eċitament, hemm alternattiva. Jekk qed tilgħab biex taħrab kif qed minn problemi bħal stress, rutini, eċetera, hemm alternattiva. Jekk inti qed tilgħab għal biex taħrab forsi minn problemi finanzjarji li inti għandek. Aħna bħala fondazzjoni dejjem nagħtu parir li jekk inti għandek problemi finanzjarji u għandek problema tal-vizzju tal-lob, mur fittex pariri minn professjonisti fil-qasam finanzjarju bħal banek, eċetera. Jiġifieri George, alternattiva dejjem hemm, irridu nkunu open-minded biżejjed u dejjem ngħid ta' gazz biex nippruvaw kwalunkwe mod neqilbu l-folja ta' ħajjitna l-pożittiv. Staqt nitkellmu ftit, forsi aħna oħroq ftit mill-mistoqsijiet li preparajna. Forsi ta' televiżjoni din taraw in-numru għal aktar għajnuna. Jiena fil-bidu għad, jekk il-persuna li qed tilgħab mhux ta' tammetti li hemm problema l-ebda professjonist ma jista' jagħti l-għajnuna. U nista' nimmaġina ġenituri jinnaf il-mara, ir-raġel ta' dik il-persuna li qiegħda tilgħab miex tkun għaddejja u m'għandix żubju li dawn ħajaqbdu dak in-numru jiċċemplu biex jitolbu l-għajnuna xi għandi ir-raġel qed jilgħab. Li normalment naħseb illi tkun l-ewwel pass. Imma għaliex taqt li forsi nitkellmu għaliex ġieli tisma' min jgħidlek jien ċempilt biex jgħinuna xi r-raġel qed jilgħab imma ħatmejni. Meta tkun f'dan il-qasam aħna ngħidu isma' l-ewwel trid il-persuna tammet il-problema biex professjonist jista' mhux għax kejn jew it-tim tiegħu mhux qed jagħmel xogħlu sew. Din biex in-nies jifhmu, nixtieq li forsi nispjegawha ftit. Ħalli dak li jkolli ħajċempel biex jgħid li għandu l-mar jew ir-raġel jew it-tifel jew it-tifla qed tilgħab weqara. Hemm ħafna xogħol u determinazzjoni, jiġifieri naħseb li kejn ħajaqbel mija jem. L-ittim ta' kejn. Li huwa proċess, mhux las ċempilt lest. Aħna kieku sew. Kif ir-realtà li qed tgħid inti, George, hija realtà li niffaċċjaw aħna ta' sikwit u nista' ngħid li hija l-pjaga tagħna. U jiena kif qed fil-bidu, jekk il-maħbub tiegħek mhux qed jaċċetta hija l-pjaga tiegħek tal-persuni tal-madwar li kif qed tgħid tajjeb ħafna inti ma tista' tagħmel xejn. Għaliex jiena l-vizzju tal-lob nieħdu bħal xi ħadd bil-vizzju tad-drogi, xi ħadd bil-vizzju tax-xogħol. Alkohol, mhux hekk, mhux hekk. Fix-xogħol tiegħek pereżempju li taqa' ħafna minn dawn li tiġilhom tibki għax it-tifel jixrob ħafna, xi t-tifel juhu drogi, ejni ma x'nista' nagħmilek jien. Jien li nista' mmur okej, immur inkellem it-tifel, imma kif it-tifel qed jgħid li le m'għandix problemi ta' jiena rajt ta' u laqas forsi George birra jew jien naf nieħu tikka żgħira. U ma ninsew George li l-vizzju tal-lob tal-azzar għandu problematika.
marbut miegħu. Jien naħseb huwa wieħed mill-akbar vizzi. Ripercussjoni wieħed mill-akbar vizzi ma nistgħux ngħidu. Għaliex imma meta persuna tilab l-aktar vizzi biex tinsa ħadd mura x-xogħol. Antipatku. Eh, li ma taqbadtu dan il-vizzju m'għandu. Ripercussjonijiet fiżiċi. U sewa tgħid inti, eħe, normalment vizzju ikaxkar vizzju ieħor miegħu. U naħseb tal-logħob ikaxkar il-vizzijiet kollha. Għax inti ħadd tipprova tieħu dawk l-erba' birra biex tinsa li għandek tagħti, forsi ħadd tmur fuq id-droga biex tinsa, imma qed tkabbar. Ekku, u rridu ngħidu wkoll li ġieli fil-proċess ta' rkupru ta' persuna li għaddej għamel vizzju ta' droga pereżempju. Ikun hemm każijiet fejn jibda jinqas mid-droga. U jipprova jsib alternattiva mill-vizzju tiegħu. Vizzju ieħor sfortunatament. Dik. U hemmhekk qed tevita problematiċi u tidħol fi problematiċi oħrajn. Allura hawnhekk nixtieq inwassal il-messaġġ li kull min għandu d-delizzju tal-gambling, tal-lob tal-azzard, ejja nagħmlu daqsxejn ta' test magħna nfusna. U t-test huwa wieħed sempliċi. Qiegħed nimxi jiena mal-kontroll ta' ħin, qiegħed nimxi mal-kontroll ta' flus. Jekk ir-risposti hija iva u kuntent u qed tatwa l-attività b'rikreazzjoni b'divertiment u tintaqa' man-nies kif hux fatta, it's fair enough. Imma jekk inti waħda mill-mistoqsijiet tgħid isma' li b'mod in a recurring way, b'mod kontinwu, jiena dejjem qed nonfoq dawk il-50 euro aktar milli jmissni. Ma missniex dawk il-50 euro. Ha, naddihom lill-uliedi b'xi mod jew ieħor. Allura meta inti tibda bil-mistoqsijiet lilek innifsek toħroġ b'ċertu tweġibiet, inti nerġa' ngħid għandek tkun ta' gazz biżejjed biex tirrealizza oj lid-delizzju tiegħek qed joħloq mhux biss saram lilek, imma wkoll saram lil tal-madwar, lil persuni dipendenti fuqek. Mhux faċli, għax. Le, mhux hekk. Mhux faċli għax kif jgħidu bejt li mul-fatti baħar jikkumbatti. Imma rridu nibdew minn x'imkien, jiġifieri sempliċi test fl-aħħar tax-xahar li għandna nfusna impoġġu bil-qiegħda qabel ma norqdu ngħidu isma. Jiena miexi sew? Isma' jiena l-kuxjenza tiegħi qed ħallini norqod bil-lejl u nimxu minn hemmhekk. U ma fiha xejn ħażin u xejn ta' mistħija. Anke pereżempju dejjem nirrepetiha, jekk il-missier jew l-om għandha vizzju m'hemm xejn ħażin li din il-problema tiġi komunikata lit-tfal. It-tfal dejjem ikunu ta' ċertu età. Sewwa. Ma fija xejn ħażin, isma' missier għandu l-vizzju. Imma qed ifittex lajnuna. Ħatmu ta' wara l-muntanji kulħadd bniedem tad-demm l-aħħar. Kejn, nistgħu nkomplu nitkellmu miegħek imma l-ħin tagħna skada, ħarbilna, grazzi ħafna, ħankun qegħdin nintaqgħu miegħek fi programmi. Ma ridx nista' qed nagħti parir, imma forsi minn dak li ftit li tgħallimt nistgħu ngħinu meta persuna għaddejja semmejna l-vizzju tal-lob, il-vizzju tad-droga, il-vizzju tax-xorb, tippruvax tmur tikkonvinċi li dik il-persuna biex tammetti li għandha problema waqt li naf jgħat jilab, ġifiri ċempilu sma, għax jgħat jilab għad. Għalli għalli jgħamil li għan għas li tajt u wiva. Jgħu nkalla li tmur tajt u wiva. U għaf tamil ċek, ċertu naħseb kelma. Tista tweġġa ħafna. Mux id-diskors. Għarfu situazzjoni. Ekku, ekku. Mux tkellem persuna, jekk għandek tifel, it-tifla, r-raġel, il-mara li għandha l-vizzu tax-xorb. Għaxħajn ħat kellima. U wi għaf. Waqt li din midix tarax, biex xorbi għada kif xorbot, għalis problema, tistaġi problema. Ħalli dik il-persuna t-mur t-istriħ, fil-ħodu jasal, t-intafaw ras imbras u t-tkelmu. L-istess ek persuna għed tuħu drogi, ġifiri, provaw, meta persuna ta' frijanda u jħed minn dawni tlet vizzi, t-kellimx il-persuna dak il-ħin li jgħeda blaffet tal-vizzju, għalix jista' jkun qal għal dik il-persuna li qiegħda fil-vizzju. Grazzi ħafna Kejn. Grazzi lilkom. Għandna se mmorru għal mument ta' telebejħ eżattament wara. Magħna jingħaqad Alan Gatz, l-ispeċjalista tagħna fejn tidħol il-qurrija tax-xorb.